Basta. Injama li saqsi l-mistoqsija. Basta studja. waħda? Mistoqsija saqsi nejja. Antu kitċa. Jien naf, għalx tintuża. Le, tkun specific. Specific. Daħsek li bsad il-loba. Biex ma minixu. Tipo, dit it-trenja bija? Mela, ħanara. Ħajla buħannis. Għamela tal-prezentatur, rispondi, ejja, Matteo, sej, ej. Hello, ma qed titkellmu? Tħares li l-kamera. Hello. Nafri diffiċli ma. Ma mi skużi għax il-telefoni daw. Wara f-sanar tajjeb. Warna f-sar tajjeb lilek. Ma mi qed titkellmu jek joġbok? Doris. Doris, si fejn inti, Doris? Aqsam il-frigu trit. Minaw, ċanna dor. Mux ħazin zejjet, intom orra. Kemm għadi. Dor. Għanna wisk. Saqsi il-mistoqsija. ħana, ma nafx ta. Ħana Nistaqsikom xaħġa, din tista' tpoġġi bil-qeda fuqa. Ifimni. Għankelmek, għal-argument kamera, tista tpoġġi bil-qeda fuqa, imma mux l-użu taħħa. Sorry, għax ma fimtiekx. Għal-argument, mobile, tista tpoġġi fuqu, imma mux dak l-użu tijaw. Ara, ħanejnek imma xorta, jek tpoġġi fuqa, għal-kem hija skomda ħafna, bil-patota tat-tija. Ġifiri, Patata normali. Issa jena ma najx patuta, to najx patata. Int bix-xewkija, ux vera? Jena propjament mis xewkija. Sew. Jena, il-ġenituri tija. Jena, tajta. Ejja, prova. Noqt il-rabat. Toqt il-rabat. Provaħa. Jena kont ħanajt lek putruna, pero għabed tkun miksija. Le, mijiex. Miex. Jiddispeċina. Happy New Year. Thank you. U meta joġobkom għal-ġewija għarawna. Ejwa, ta. Ħalli fejdi. Ok, thank you very Ciao, much. ciao. Kbira minn qalbna. Ciao. Bye bye, plikom u koll. Dik kolla. Picċa zaħira. Kas kważi. Kważi kolla. Għattajna bicċa li hija ovvja. Naqqas ideja, Ovvja. Kikot nara l-għedda, Xini? Najdu xini. Le, ma għajdu xini. Le, xnajdu xini, s-san tallawa anka fej, zbuku. Mela, għanna l-Mattejus xaħam. Ġanna xaħam. Tajjeb ħafna, l-axar wahda ta' 17 illum. Ekku, illum dejt nibza, illum kważi għalaqna bet u ieħor dawk ix-xarej tlieta nattendu xarej. X'taħseb? Ġej test illum, naqaf fi xaħna. Illum ħanaraw naqra xkon nedna meta tqajna fil-bidu. Biex naraw naqra fej qegħdin u mux qegħdin. Alright, importanti, ġibna qarritrat biex noqgħod inġor il-karti tal-2017 iwa ħadd naqra ritrat ta' xkonna tkellimna. Ħanibda mis-sur Kirkopi. Aħjar. Is-sur Kirkop kien għalek ara. Iddejjaqni ħafna taqqi, dan mhix ixirti dbiet. Zom, ma xejn ċensura. Tini ċans għalli iktar nġibu għasabija, jien nixtieq. Klowza fuq sur Kirkop li qed nitkellmu fuqu, u nixtieq sur direttur u forsi Mario mill-lejja serja l-pantomima, illi jekk jista' jkun isib dik il-mużiketta daqsxejn. Aħna f'dal każ nħobbu nużaw Alan Silvestri ta' Forrest Gump. Dejjem hekk. Mela, Tiħċans il-Mario, tiħċans. Inti tittaqra. Tijak għal ta' Braveheart. Mux hekk. Le, dejjem istess nużaw. Ħanitfan għana Mela. Min xi xirit nitbijat. Zom. Iddejjaqni ħafna zaqqi u anka l-ħibs. Speċjalment meta npoġġi. Iddejjaqtu koll li qed ikolli nilbes sizes large. Wasal iż-żmien li ninbidel u nibda ngħaddi minn toroq ġodda. L-affarijiet jistgħu morru bis-sallar jekk fix-xhur u mhux xahar wieħed illi ġejjin ma nagħmilx xi ħaġa bis-serjetà. Wasal iż-żmien li verament ninbidel. Amen. Amen. U fejn irrid li nasal. Biex inkun mimli enerġija, nider u ħossni ħafna ħjar u meta nilbes ċertu ħwejjeġ ma toħroġlix iż-żaqħoxna. Żaqħox. Anzi, inkun vera komdu f'dak kollu li rrid nilbes biex 10, 20 u anka 30 sena oħra nibqa' b'saħħti u ma niġġamjax. Anzi, inkun nista' ngawdi tal-familja għat-tul ta' żmien. Flimkien mal-ġid kollu li se joħroġ minn dak li se nagħmel. Mbagħad kien hemm xi ħaġa marbuta ma' Lita
ma nistgħux insabu hawnhekk. Dak suġġett. Nita l-mur. Kienet maħna. Dak kien il-bidu. Kelli l-intoppi jena. Jek għamela xarġimat training għax xarġimat b'xaħġa għamel. U dak kien qisu għalfejn Daniel xtaq li jitlaq minn fejn kien u fejn irid jasal. Issa. Jiena naħseb li għaddi naqalbot, ikun onest. U tajba edaw, fl-axħar ta' sena wara ħjar żmien li tajt isma' jiena għalfej bdejt. Għax meta inti terġa' isek timmotiva ruħek b'dak il-mod. Tifhem illi biżmien l-affarijiet ħibdew jinbidlu daqqa xi sħana, daqqa xi maltemp, daqqa xi traffic. Isek ħassib kull skuża biex inti dik il-ħaġa forsi tevita għal dakinhar. Però jekk ħanerġgħu niftakru għalfej bdejna fil-bidu, dak kienet ir-raġuni li tamettu isma' jiena dala ħanagħmel wertit bħala ħin, wertit bħala enerġija, allura ħanamlu. Tajjeb, allura kemmu tajjeb illi dan li tkellimna, inti għandek il-karta, jekk forsi għedha misplaced, nifrinti għalek oħra. Le, naffejn. Terġa nitkellmu fuq qablek kien hawn l-ewwel mistieden tagħna kien Nick u propjament bdejna nitkellmu fuq proponimenti. Waqt kemm idea tajba li dak il-ħin xtajda xtani. Ħaseba li kienet idea stupida. Eżatt. U fil-verità hekk u mort imwaħħala x'imkien evidenti mal-ħudd tal-ċina. Imma kull darba nħares leha ngħid strina bil-mod il-mod ġejjin. Remember why you started. Intom pereżempju tkunu busy ħafna b'ħafna shows, eċetera, eċetera. Kultant tajdu Marelli kelli bżonn nżid show ieħor pereżempju. Imma l-iskop x'inhu? L-iskop huwa biex intom tilħu iktar nies, biex iktar nies jitqu, biex iktar nies isiru jafukom. Ġifieri hemm ħafna skopijiet, mela l-iskop kollox. Allura jekk dik l-oġġett inti ħataraħ imwaħħal ma' dik il-ħud, pereżempju, inti bla ma trid ħadd iftakar għalfej qed tagħmel li qed tagħmel. U dak l-għalfej bl-Ingliż ngħidula the why ħadd fakrek illi jisma'. Għalhekk inti qed tibda u ħatejn. Mela hawnhekk ngħid li naħseb għadni naqra l-bot u rrid nimpenja ruħi iktar fis-sena ġdida. Imma miexi. Miexi. U inti għandek ċertu challenges illi għandhom ħafna nies hemm barra. Il-familja, ħafna xogħol, traffic u nuqqas ta' ħin. Li rridu nagħmlu dan hija illi again nerġgħu niftakru għalfejn bdejna. Però it-tieni nett, jekk hemm xi affarijiet illi wasal iż-żmien li jinbidlu, dan huwa l-aħjar żmien li tibdilhom. Ara ħanajdlek x'inbidilna issa għandna assistenta. Veri. Allura ħannaqsu x-xogħol. Illi anke li qed inkaxkruha ma. Dik waħda u tnej ħannaqsu naqra x-xogħol ukoll. Illi dik mbagħad tiftaħlek il-bira batet orizzonti ġodda ta' kif vereda. Ħana jlex batet l-assistenta tagħna x'qed nixxedjura training ukoll ma'-xogħol xi kien ma tiġix. Anzi tista' nixxedjura xogħol fuq training biss. Ġaħna irridu tajba fizikament. U jekk tkun tajba fizikament, tkun tajba mentalment. Allura ħatejlilkom ħatejlila. Ġifieri naħseb l-ewwel ħaġa li ħanagħmlu it-tnejn li aħna huwa li naqsu x-xogħol. Once li naqsu x-xogħol mbagħad tkun tista' tasal kollok iktar. U inti qed tagħmel xi ħaġa aħjar illi qed tiddelegah, mela mhux qed titlef ix-xogħol, hemm min jgħid li jiena jekk ma jkunx il-part-time għal aħħar. Mhux l-iskop illi inti tnaqqas ix-xogħol fis-sens ta' x'inti tagħmel, imma dawk l-affarijiet li jista' jgħinek forsi fihom ħadd ieħor, awtomatikament ħajkrea l-ħin. Et naħseb xi ħaġa illi jgħidu li ħafna nisa u vera idea tajba. Illi naf grupp żgħir ta' nisa jien illi qabel kienu kollha jwaslu t-tfal tagħhom l-iskola. Ara dak xi jfisser, sija biex tiġi sija biex tmur pereżempju, għandek satej mhux moħlija ma l-insa daw ġew użati mod ieħor. Mal-użati. Mal-użati, prosit. Illum qed jiftehmu illi darba fil-ġimgħa, pereżempju nhar ta' tnej, ikun imiss lil Rita illi pereżempju twassal l-erba' li huma u tiġborhom l-erba' li huma. Allura l-oħrajn għandhom klettijin franki sakemm merġa' jkun missom huma. Jista' morru training. Jista' morru training. Mixja, Sodu ma Franki. Franki min? Franki. Sinjuri, jista' tiddenduna ċertu għajja tal-aħħar tas-sena. Ma nifax nifmu. Kemm li 18 sena miegħu ma għadix nifmu. Ħataqra tiegħu forsi daħel suq. Naqra tiegħu. Ħambedlu d-diska ġifieri. Le, ta' sandi l-istess. Braveheart. L-istess. Mela, minn xiex irrid li nitlaq. Idejjaqni l-fatt li qed nizzaqqaq u dan iħassibni għal saħħti. Ġibuna għalik. Ġej bil-mod. Għax jaffettwa wkoll lin-nies ta' madwari. U jista' jibda jaffettwa l-karriera wkoll, jekk ma nkunx iktar enerġetiku u aktar produttiv. Illum qed nilbes size medium, meta naf illi jien idealment nilbes size small. Jekk mhux se nagħmel xi ħaġa bis-serjetà, regolari u fit-tul, l-affarijiet jistgħu biss imorru għall-ar. Se ninbidel. Taf xennet n-nota minn dal-close-up, fett tiżu tixpur kwa kopardu. Vera,
Sajdu. Kompli. Fejn irrit li nasal? Ta' 60 irrit inkun għadni b'saħħti U s-semma din, għadġi sena 41. minus 20. Biex, mela ħana tlift għawni, biex ingawdi l-familja u l-karriera tiegħi bħala attur professjonali. Dan ikun ifisser li mhux biss inkompli nferraħ ħafna aktar nies, imma jien nkun sodisfatt b'dak kollu li qed nagħmel. Għax wara kollox dak li nagħmel jien huwa ta' mediċina u kura għal ħafna u ħafna nies. Ukoll biex nidher uħossni mill-aqwa iktar u iktar li qed nikber u iktar nkun nista' nuri lin-nies x'kapaċi nagħmel minkejja li qed nikber. Biex qatt ma nieqaf punt wieħed, imma biex inkompli navvanza f'ħajti flimkien mal-bidliet iżbieħ kollha li ħaġib magħha din il-bidla. Ajje, issa di. Zejnti li laqente. Il-benajtu l-moment. Eċċitajt inti? Dan huwa. Ja, fik kliem li tebu, kontu da. semmejtu li Ma jintu. tam titħajet għamma xi skript? Kienaw, x'ismu, dan boħra ħajku. Kont se nikxef xi ħaġa. Anyway, mela, l-iskop huwa dan. Ejja, zejnti li laqente. L-iskop huwa dan. Illi meta aħna nkunu tlaqna minn ximkien u rridu naslu ximkien ieħor, along the way, faċli ngħidu isma' ma dik ma tantx ħadmet, dik naħseb taħdem aħjar. Imma l-importanti. Irridu nibqaw bil-golf moħna dik Ekku, ġifieri, it-triq tista' tinbidel, però il-punt fejn irridu naslu irid jibqa' l-istess wieħed. Mela dawk insommu qudiem għajnejna u fejn hemm bżonn nibdlu l-karozza imma mhux id-destinazzjoni. Dik Kważi 4 xhur u rridu nuru il-ġisem tagħna Il-pjanċi. kif suppost ħeġi, Ekku, nuru l-pjanċi. ekku, Grazzi ekku. Matteo, s-sena tajba u grazzi ta' kull ma tagħmel magħna. Il-gol u koll. Sibkom hemm. Moħħi specialment tal-Milan l-Inter dil-ġimgħa. Wieħed kien li. Morru għal-waqfa zaħira. Ta' teleshopping. Biex nagħlqu. Ejja, tlaq.